missier li bija ħabbejt li tfajjel Ġesu. Nitolbuk li tħares ħarsa ħelku lejn il-wirt għażiż li Ġesu Kristu reba b'demmu. U bis-seta u l-għajnuna tiegħek titħol għalina fil-bżonnijiet tagħna. Kif inti u Giuseppi kont taħseb fil-lajn tal-familja divina u tħarisha. Hekk ukoll u ħsieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eħreġ minn ġonofsna u missier ħanin din il-pesta ta' ħażen ġenuri li qegħdin imarku d-dinja. Iqaf magħna mis-smewwiet din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' tlamijiet u protettur qawwi tagħna. U kif darba l-ism il-mewt lill-bambin Ġesu, hekk issa dement il-Knisja mpazza ta' Alla mit-nassis tal-edewwa u minn kulem. Xerred dejjem fuq kull wieħed u waħda minna l-patroċidju tiegħek sabiex bl-eżempju bil-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qdisa, nagħmlu mewta tajba, nagħlgħu